xemxiet il-ġmiel ta' wiċċek, inti s-seba il-ħolqien, jisalmulek l-art u s-sema, kull fil-ħodu l-oħla l-snin. Ja mulejja nizzikaj, għaliex int tal-ħajja s-sin, fik is-seta, fik il-ħina, int fawwara ta' kull ġil. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, nġbarna biex niċċelebraw l-Ewkaristija llum, il-jum tal-ħames, il-jum li jfakkarna li propju bħal dal-jum Ġesu ħallilna dan is-sagrament tant għażejs, u għalhekk irridu nroddulu ħaj, nippruvaw kull nhar ta' ħames hekk nagħtuh ħanejdu hekk naqra toma ewkaristika għaliex hija grazzja kbira wisq lill-mulej tagħna f'dan is-sagrament li se niċċelebraw meta l-mulej ħallilna lilu nnifsu fil-kelma u fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu u nitolbu wkoll nippruvaw niftakru kull nhar ta' ħames għal qdusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi u tal-missjonarji għal aktar vokazzjonijiet u x'hekk u nitolbu wkoll għall-familji għax huwa fil-familji li titnissel il-vokazzjoni u x'hekk tinżera Alla jiżra l-vokazzjoni u ssipar tagħmilha u timbet u tikber. Ejjew nitolbu għalhekk il-mulej jibierek il-Knisja tiegħu b'ħafna familji li jgħozzu l-fidi li jkollhom il-Ġesu fiċ-ċentru tagħhom. Ħanieqfu fi skiet u nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijietna biex nitħejjew kif jixraq ħaniċċelebra l-Ewkaristija mqazza. Mulej int salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Int għena tal-qaddisin kollha, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna b'nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħħuna Pietru Zammit. Nitolbu. Nitolbuk mulej Alla tagħna, għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek, għax ilena sħiħ u bla tmiem jinsab fil-li dejjem naqdu lilek li minnek jiġina kull ġejt. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb tal-Makkabin. F'dak iż-żmien waslu fil-belt ta' Modin il-messaġġiera tas-Sultan bl-inkarigu li jġelu n-nies jitilqu r-reliġjon tagħhom u jordnawlhom li joffru sagrifiċċji. U ħafna mill-Iżraelin resqu lejhom, imma Matatija u wliedu inġemgħu għalihom waħedhom. Imbagħad il-messaġġiera tas-Sultan daru lejn Matatija u qalulu: Int kab f'din il-belt bniedem kbir u taġieħ, imdawwar b'wliedek u ħutek. Mela ibda int l-ewwel wieħed u għamel dak li ordna s-Sultan bħalma għamlu l-ġnus kollha, l-irġiel ta' Ġuda u dawk li baqgħu Ġerusalemm. Hekk tkun int u wliedek fost il-bieb is-Sultan, onorati b'rigal tad-deb u fidda u doni oħra. Imma Matatija olla leħnu u wieġeb: Imqar jekk il-ġnus kollha li qegħdin taħt il-ħakma tas-Sultan jisimgħu minnu u kull wieħed minnhom iħalli reliġjon ta' missirietu
u joqgħod għall-ordnijiet tiegħu, jiena u liedi u ħuti nibqgħu mexjin skont il-patt ta' missirijietna. Ħażin għalina jekk nitilqu l-liġi u l-kmandamenti. Ma nisimgħu qatt minn kliem is-Sultan u ma nitbedux mir-reliġjon tagħna lejn ix-xellug jew lejn il-lemin. Kif temm dan id-diskors wieħed ludi ħareġ quddiem kulħadd biex joffri s-sagrifiċċju fuq l-artal f'modin skont id-digriti tas-Sultan. Malli rawh Mattatija xell bil-għadab u tqanqlu ġewwienih u far bil-qilla kif trid il-liġi u bġirja waħda mara l-fuqu qatlu fuq l-artal. Fl-istess ħin qatel il-messaġġier tas-Sultan li kien qiegħed jinsfurzhom biex jissagrifikaw u jġarra fl-artal. U xel biż-żelu għal-liġi bħalma kien għamel Finehas liż-Żimri bin Salu. U Mattatija mbagħad beda jgħajjat mal-belt u jgħid bleħenoli: kull min hu għajjur għal-liġi u jrid jibqa' jżomm il-patt joħroġ warajja. U ħarab u wliedu lejn il-muntanji u ħallew warajhom kull ma kellhom fil-belt. Imbagħad ħafna li kienu jħobbu s-sewwa dritt niżlu fid-deżert biex joqogħdu hemmhekk. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Alla il-mulej Alla tkellem u sejjaħ l-art minn fejn titla' x-xemx sa fejn tinżel. Min Sion il-ġmil tagħha Alla wera d-dinja tiegħu flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Inġimgħu ħbibi qudiemi li jagħmlu patt miegħi bis-sagrifiċċju u jħabbru smewwiet il-ġustizzja tiegħu għaliex Alla nnifsu jagħmel il-ħaqq flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Għati l-Alla sagrifiċċju ta' ratt il-ħaj u rot lill-loli l-wedid tiegħek, imbagħad sejjaħli f'jum idwejjaq jien neħilsek u int tweġibni flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni. Inqumu bil-wifqa. Alleluja. Illum la twebstux qalbkom iżda simgħu leħen il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu wasal qrib il-belt ta' Ġerusalemm u kif ra beda jibkija u jgħid: mhux li għaraft imqarint ukoll f'dan il-jum x'inhu taġit għalik, imma issa dan moħħbi minn għajnejk għax għad jiġi żmien fuqek meta l-edewwa tiegħek idawruk b'rampa u jgħalquk minn kull imkien u rossu fuqek minn kull naħa u ġarfu lilek u lil uliedek fejk u ma jħallux fejk ġebla fuq oħra tal-li ma rafx iż-żmien taż-żjara li saritlek. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb mhux l-ewwel darba Ġesuti li niġu biex nieħdu sehem fil-quddiesa u parti importanti mill-quddiesa li hija l-kelma tal-Alla nsibuha diffiċli biex nifhmuha. Irridu nammettu li l-kelma tal-Alla mhux dejjem hija faċli li wieħed jifhimha. Mhux hekk allura id-dover importanti tagħna li ninteressaw irwieħna fil-kelma tal-Alla. Li mhux biss nagħtu każ tal-umelija fil-quddiesa li hija importantissima, eżis ħutej,
imma nfittxu gruppi waqdiet u kotba li jenuna nifmu l-kelma tal-Alla. Waħda mill-għajnuniet importanti ħafna li jkollna ngħidulu background storiku, pereżempju, il-kotba tal-Makkabejn li minnhom qed nisimgħu jinqraw f'dan l-aħħar ġimgħat ħanejdu hekk. Meta nkitbu għaliex inkitbu, iż-żmien storiku li fih inkitbu, dawn inkitbu eżis ħuti fi żmien ngħidulu li l-art imqazza kienet maħkuma mill-Griegi. Mena Alessandru l-Kbejr, il-famuż Alexander the Great, gwerrier kbir Maċedoni li fi qasir żmien rebaħ id-dinja magħrufa ta' dak iż-żmien, rebaħ l-art imqazza bejn wieħed u ieħor fis-sena 333 qabel Kristu. U imbagħad kompla miexi lejn il-Lvant, rebaħ ħafna artijiet, però mbagħad jimrat u imut qasir il-omor, kien għandu biss xi 32 sena. U qabel miet iqassam ir-renju kbir enormi tiegħu lill-ġenerali tiegħu li dawn irriturnaw f'dawn il-pajjiżi, ħafna minnhom għamlu lilhom infushom slaten u imponew il-fidi tagħhom jew aħjar ir-reliġjon tagħhom fuq il-popli li ħakmu fuqhom. Fosthom l-art imqazza, pereżempju l-bieraħ issemma wieħed Antioku Epifani li kien suċċessur ta' wieħed minn dawn il-ġenerali li ħakem fl-art imqazza u li ġab ħsara kbira fl-art imqazza, mod speċjali ximpona ir-reliġjon tiegħu u ġiel il-poplu ta' Iżrael jadura l-Alla Folozz li kien jadura hu. U l-istess ħaġa smajna llum. Mena Mattatija u insomma l-familja tiegħu li kienu Lut qegħdin jiġu mġiela kif jiġu mġiela il-Lut l-oħra jaduraw l-Alla Folozz. U dawn jekk jaċċettaw li jaduraw l-Alla Folozz, ovvjament dawn kienu nies ta' poter, iweduhom li jtuhom dak kollu li toffri d-dinja jekk li joqtluhom. U smajna kif Mattatija u l-familja tiegħu jiġħdu li jaduraw l-Alla Folozz. Fil-ġranet l-għaddiet rajna kif u 7 wlieda imutu għal fidi ta' missirietom, għal fidi fall-veru biex ma jidurawx lill-Alla. Iżda Mattatija llum għamel bil-maqlub, ma nistgħux ngħidu għamel sewwa. Jiġifieri aħna meta naqraw il-Bibja nitalmu minna x'inhu tajjeb u anke x'inhu ħażin. Mattatija ma għamel sewwa li qatel fisem ir-reliġjon u x'hekk. Allura aħna il-kelma tal-Alla tispirana eżis ħuti anke billi u x'hekk aħna u naqrawha iridu naqraw eżis ħuti bin-nuċċali ħanejdulu hekk, bl-ottika tal-Evanġelju. Huwa l-Evanġelju l-quċċata li fija tintlaħaq il-kelma tal-Alla. Alla jurina lilu nnifsu wirda tiegħu fil-qofol tiegħu fl-Evanġelju. U allura il-kelma tal-Alla kollha kemm iridu naqrawha bl-ottika tal-Evanġelju. Mattatija iżda u ta' min jammiraħ għal-reżistenza li jagħmel u x'hekk li ma jiċħadx il-fidi ta' missirietu u li jiġbor ġema miegħu biex jirreżistu u x'hekk jirreżistu bil-qawwa il-pressjoni li kien qed isserilhom biex jaduraw Alla Folozz. Dan kollu mbagħad jallimna kif għandna nagħmluh mhux Mattatija imma Ġesu. Ġesu fl-Evanġelju tal-lum pereżempju ma ninsewx li skont l-Evanġelji sinottiċi li huma Mattew, Marku, Luqa, l-Evanġelju ta' Ġwanni huwa ftit Evanġelju differenti. Skont l-Evanġelji sinottiċi, il-Vanġelu kollu Ġesu huwa f'mixja lejn Ġerusalemm, mill-Galilija lejn Ġerusalemm. U Ġesu jasal Ġerusalemm infatti qegħdin kapitlu 17 hemmhekk biex jagħti ħajtu u jmut għalina, eżis ħuti. U x'ħan jasal u jara li Ġerusalemm Ġesu jibkija kif jgħidilna l-Vanġelu. Mhux li jaraf timqarint ukoll f'dan il-jum x'inhu ta' ġejt għalejk. Kemm interessanti din, x'inhu ta' ġejt għalejk. Li Alla qed jibgħatilha lill-Ibnu stess biex isalvah. Imma li sfortunatament il-poplu ta' Ġerusalemm ma jaċċettax lil Ġesu. U fir-rida tal-Alla eżis ħuti, m'hemmx interess ta' Alla ta' meta aħna nagħmlu rida tal-Alla għalina, mhux biex nagħmlu xi pjaċir lill-Alla kemm għandna bżonn nifhmu għaddejn eżis ħuti. Aħna l-Alla x'nistgħu nżidulu jew innaqsulu. Fir-rida tal-Alla għalina hemm il-ġid tagħna. Li nagħmlu rida tal-Alla għalina huwa l-ġid tagħna. Dak Alla li daqsu ħadd ma jafna u daqsu ħadd ma jħobbna u allura ħadd daqsu laqas aħna stess ma nafu x'inhu tiġi għalina daqs kemm jafu.
Aħna l-passat ninsew il-biċċa kbira, l-preżent nafu ftit u l-futur xejn. Alla jaf kollox. Mela dak li daqsu ħadd ma jafna u daqsu ħadd ma jħobbna, ħadd daqsu ma jaf x'inhu ta' ġiet għalina. U għalhekk Ġesu qed jgħid hekk illum għal Ġerusalemm. Infatti, Ġesu qed jirreferi għal dawn l-edewwa li jdawruha lil Ġerusalemm. U smajnija kemm il-darba. Dawn kienu r-Rumani imbagħad. Ġrajja storika ta' importanza kbira oħra li fis-sena 70 issa wara Kristu, Alessandru Kbir qabel Kristu issa wara Kristu, fis-sena 70 jibgħatu armata kbira, jassedjaw il-Ġerusalem u l-bliet kollha tagħha, ikfarkuhom, joqtlu partit tal-Lowt u l-bqija joħduhom fl-eżilju u xekku l-istat tal-poplu tal-Alla jispiċċa darba l dejjem kien dakinhar, kien imbagħad wara t-tieni gwerra dinjija reġa' waqqaf l-istat ta' Iżrael u xekk. Allura Ġesu għalhekk qed jibki għax jgħidilha in Ġerusalem li ma ċċettajtx il-mibaw ta' Alla, l-Messija li ben ta' Alla magħmul bniedem, ħaġġarrab il-konsegwenzi. Mhux għax Alla qed jikkastigak, Alla ma jikkastiga lil ħadd eżisħuti. Imma x'inti qed tagħmel kontra dak li jrid minnek, dak li daqsu ħadd ma jafek u daqsu ħadd ma jħobbok u x'hekk. U allura qed iġġib il-kastig bidejk, qed iġġib id-disgrazzja bidejk. Infatti, minħabba r-ribelljoni kontinwa tal-poplu ta' Iżrael, il-poplu tal-Alla, li Ruma xebet b'dejn il-trabil kontinwu sejjert, kollu sejjer, u tibgħat l-armata fis-sena 70 u teqret lill-poplu tal-Alla u xekk. U allura dan kollu x'jallimna eżisħuti. Alla ma jrejtx li fisem ir-reliġjon Alla ħares qatt wieħed joqtol, jew wieħed u xekk jivvendika ruħu Alla ħares qatt. Alla jrid il-paċi u l-imħabba. Huwa meta l-bniedem webbes rasu li bida jħiġib imbagħad id-disgrazzi u l-inkwiet, id-disgrazzi qed ngħidu tal-gwerer u tal-ġlied u tal-vjolenza, dawn li Alla ma jridhomx, imma r-reliġjon mingħajr Ġesu, eżisħuti, xi drabi tasal għall-estremitajiet. Għax ir-reliġjon mingħajr Ġesu hija xi ħaġa li nagħmlu aħna mhux xi ħaġa li tkun u x'hekk irida tal-Alla għalina. Ir-reliġjon mingħajr Ġesu, il-bniedem kultant tagħmih u jasal li anke joqtol kif ġieli jiġri anke fi żmienna f'isem ir-reliġjon, xi ħaġa li hija totalment kontrarja għal Alla li huwa mħabba. Ejjew għalhekk nitolbu llum u dejjem biex narfu li Ġesu għal ġebla tax-xewka mhux tal-Knisja biss tal-umanità kollha. Mingħajr Ġesu eżisħut il-bniedem jispiċċa jagħmel affarijiet li jfarku lilu nnifsu u lil-għajru. Ejjew nitolbu għalhekk li Ġesu ta' bilħaq ikun magħruf dak li dak niċċelebraw nitħejjew nibdew nitħejjew għat-twelid tiegħu. Dak li l-ħadd li ġej niċċelebraw bħala sultan. Sultan mhux ta' armati u ta' gwerer, sultan tal-paċi, sultan tal-imħabba, sultan tal-għaqda. Nitolbu biex Ġesu jkun magħruf fid-dinja kollha bħala dak li bih biss u fih biss insibu t-triq tal-paċi, t-triq tal-għaqda, it-triq tar-rispett lejn kull persuna, lejn kull bniedem maħluq ġbija tal-Alla. Kjoġobkom mu bil-wieqfa. Minkejja n-nuqqas ta' fedeltà tagħna, il-mulej jibqa' jżur il-poplu tiegħu u jistedinna għall-indiema. Inresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna aħna u ngħidu ħenn għall-poplu tiegħek mulej. Meta l-Knisja tersaq quddiem l-altar tiegħek niedma u sobiena nitolbu ħenn. Meta dawk li jmexxu l-popli ma jirrispettawx il-liġi tiegħek u l-libertà tal-kuxjenza nitolbu ħenn għall-poplu tiegħek mulej. Meta tbatija u l-inġustizzja ma jmissux il-qalb tagħna u jiftħuha għal iżjed ġenerożità nitolbu. Meta aħna nwebsu l-qalb tagħna għall kelma tiegħek nitolbu ħenn. Nitolbu għal paċi fid-dinja u nitolbu biex il-mulej jibdilna moħħna u qalbna meta forsi għatta ġenerożità mhux talli ma nifhmuhx talli u x'hekk iwassalna biex forsi ninterpretaw ħażin. Nitolbu wkoll għal ħutna l-anzjani, il-morda,
il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jitolbuna biex nitolbu għalihom, nitolbu wkoll eżisħuti għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna, mod speċjali persuni li forsi għaddejjin minn xi mument diffiċli fil-ħajja, xi mument ta' mart jew mart mentali, depressjoni jew mumenti mudlam oħrajn. U ma ninsewx eżisħuti wasal iż-żmien li bdew nitolbu għax-xita, bħalma tafu wartna hi fil-periklu serju li tispiċċa deżert, u allura nitolbu l-mulej biex minkejja l-ħsara li l-bniedem aħna stess għamilna lin-natura u li x'aktarx dan kollu ġibnieh bidejna, li nett il-mulej jiftħilna għajnejna biex in-natura nirrispettaw għax hija darna u biex il-mulej jintervjeni biex jibatilna x-xita li jarna tant teħtieġ. Nieqfu fi skietu li l-mulej nofrulu t-talba personali tagħna. U Alla li bat l-Ispiritu Qaddis tiegħek bħal nar jaqbad fi qlubna, għatina nitolbuk li qatt ma ninagħlqu għall-grazzja tiegħek u nfittxu li nagħmlu biss dak li jogħġob lilek bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-innum ġdid ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna ħin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbu f'dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej d-duniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li s-sagrifiċċju li sejrin noffru lill-kobor tiegħek jaqalanna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbinna l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq, niżlu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi
tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ma' speċjali llum li tolbu għarru ħuna Pietru Zammejt. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u Om tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salmatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex u tiġej, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jien trejt fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tnekkid tad-dinja ħenna bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem f'idejk lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Lejx tidħol dak is-saqfija. Stejt kelma waħda ruħi tkun fejn. Ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu jħarisni.
Nejdulu grazzi bil-qalb li l-mulej jiżiskuti għal din l-Ewkaristija nqumu bil-bieqfa u nejdu ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddis intijek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes, bl-umilta kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswielna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Siedna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet f'ġieħed 3 ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u nofrihom għalina l-Maltin u Rawċin kollha biex qatt ma nieqfu nemmnu li b'Ġesu u f'Ġesu biss insibu l-ferħ, insibu l-vera paċi, ikollna r-rispett għal xulxejn u l-imħabba lejn xulxejn. Omna Marija turina dan billi tressaqna u tlaqqana ma' bina Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.